Il-Prim Ministru Joseph Muscat dalgħodu indirizza l-Assoċjazzjoni Stampa Estra, grupp ta' ġurnalisti minn madwar id-dinja. Il-Prim Ministru qal li ħafna nies għandhom ħabta li jikklassifikaw l-Gżejjer flimkien, iżda kif wera rapport tal-Fond Monetarju Internazzjonali, is-sistema bankarja ta' Malta hija waħda b'saħħitha. Dan huwa dovut l-aktar għas-settur ta' servizzi finanzjarji b'saħħtu. Il-Prim Ministru faħħar l-inizjattivi tal-Gvern fosthom li attira komunità internazzjonali ta' investituri privati. Semma wkoll il-setup ta' Spending Review Unit bħala soluzzjoni għas-sistema ekonomika Maltija. Faħħar ukoll it-tkabbir ekonomiku robust ta' pajjiżna u t-tibdil li qed isir fis-settur ta' l-enerġija. Il-Prim Ministru kien mistoqsi x'tip ta' attitudni huwa sejħu fir-rigward tal-finanzi u qal li huwa estremament konservattiv u qal li mhux żmien li wieħed joqgħod jesperimenta. Il-Prim Ministru qal li jemmen li ma tistax wieħed inaqqas id-deficit tal-pajjiż mingħajr strateġija ċara ta' tkabbir ekonomiku. Naturalment tkellem fuq diversi suġġetti oħra fosthom l-immigrazzjoni regolari, fejn sostna illi l-Libja għandha bżonn tkun meqjusa bħala parti mis-soluzzjoni u mhux parti mill-problema. Il-Prim Ministru sostna li ma nistgħux inkunu bullied minn pajjiżi oħra għas-sempliċi fatt illi aħna pajjiż żgħir. Semma fost oħrajn li waħda mill-iżvantaġġi ta' Malta hija l-infrastruttura loġistika tagħna u proprju għalhekk illi dan il-Gvern qed iwettaq proġetti bħal huwa l-Cruise Liner Terminal ġewwa Għawdex. Il-Prim Ministru Joseph Muscat żvela li kellu konverzazzjoni mal-Prim Ministru Grieg Antonis Samaras fejn qablu li s-sitwazzjoni f'Malta dwar l-immigrazzjoni irregolari hija waħda li mhux sostenibbli. Sostna li ju se jkompli jżid is-solidarjetà ma' pajjiżi oħra fejn Malta tista' tgħin, pereżempju semma li Malta kontribwit sa 3% tal-prodott gross domestiku għal pajjiżi oħra li kellhom bżonn għajnuna minħabba l-kriżi finanzjarja qal li dan huwa wieħed mill-ogħla ammonti li pajjiż ta' fl-Unjoni Ewropea. Fl-ħanet il-Prim Ministru qal li hemm bżonn li nirrevedu regolazzjoni Ewropea fejn inneħħu regolamenti li huma qodma u nbidluhom ma' dawk li huma ġodda u bekk ikun hemm progress fil-blok tal-Unjoni Ewropea.